issa rokk noħra illi hija l-qalbi ħafna ħajkonna diversi intervisti u diskussjonijiet fuq dan is-suġġett għaliex nemmen illi l-screen time, it-teknoloġija bidlitna bħala persuni u flok noqogħdu neqirdu u ngħidu wara fiex ġejna u irridu nsibu soluzzjoni, jiena dejjem hekk nemmen, inutla noqgħod neqret wara. Irrid insib soluzzjoni kif ħanħaddimha f'ħajti, kif mhux ħadd timpressjonani, kif mhux ħaġġenni nbidel bħala karattru. U vera nieħu pjaċir li naqgħod ma' Kane Saj li huwa manager għall-komunikazzjoni Fondazzjoni l-Lob Responsabbli. Nixtieq ngħidlek grazzi talli ħatkunu parti minn dan il-programm. U vera proset tal-kampanji li qed tagħmlu u anka ta' dan l-arfin. Ħanejlek, illum sirtu, intom sirtu bżonn, daqskemm hu bżonn li nistieden il-xi ħadd li jitkellem fuq l-ikel. Ekku. Jiġifieri ara kemm inbidlet il-ħajja din li nagħmlu snin dal-programm qabel qas kważi konna nitkellmu fuq għall-biċċa tax-xogħol, illum saret parti minn ħajti. Kien meta qed aħna konxi ħafna ta' il-problema tat-teknoloġija, ittaqqalna kemm il-żgħar, ittaqqallilna l-adulti għax mhux inbilli noqogħdu ngħidu għax it-tifel tiegħi qiegħed fuq l-iskrin, imma għax aħna għandna problema wkoll, it-tfal tagħna ħin kollu jarawna. Hekk. Meta qed isma' irridu ngħixu biha u rridu nitgħallmu kif ngħixu biha. Taqbel miegħi jew lex taħseb u x'ma taħsibx? Insellimlek Claire u nsellimlek telespettaturi li naf biċ-ċert ikunu dejn jistennew programm bħal dan. Semmejt il-kelma screen time. Hija terminoloġija li tista' tgħid hija waħda moderna, nisimgħuha ta' sekwit u aktar iva milli le mhux kulħadd jifhem il-validità tagħha, il-pożittiv li jorbot mal-screen time u n-negattiv. Screen time x'inhu? Screen time huwa l-attività dak kollu li jorbot mal-attività li aħna nkunu bil-qiegħda paxxuti fuq is-sufan jew fuq is-siġġu quddiem dan il-famuż screen iswed tat-television, tal-computer, tat-tablet, tal-mobile phone tagħna. Kif qed tgħid tajjeb ħafna inti hija attività li llum il-ġurnata kulħadd jagħmilha. Ikonna tfal tagħna, illum il-ġurnata it-tfal tagħna mitrabi jittwieldu fit-teknoloġija. Kemm il-darba tisma' ġenituri jaf juża l-mobile phone, jaf juża t-tablet ħafna ħjar minni, jallimni kif nuża. Allura normalment ma tantx nifhmu din it-trobbija l-ġdida, trobbija teknoloġika, u noħdu daqsxejn il-bniedem fejn ma jifhimx jiddarras. Allura din it-teknoloġija ġdida li qed iddur madwarna viżavi t-tfal tagħna niddarsu daqsxejn minnha, ma m'għandniex għalfejn. Għaliex? Għaliex is-screen time għandu l-pożittiv bħal kollox fil-ħajja tagħna u għandu wkoll in-negattiv. Tajjeb li nifhmu iż-żewġ naħat tal-munita. Screen time hija attività sedentarja xiġifieri li meta inti qiegħed tatwa, qiegħed tqalleb fuq social media fuq il-mobile phone tiegħek jew inkella t-tfal tiegħek qegħdin iqallbu t-tablet jaraw fuq il-computer jew fuq it-television, attività li ma tantx mhijiex attività fiżika. Mhux hekk? Allura m'intix teżerċita il-fiżika tiegħek. Normalment l-screen time jekk jiġi attwat mod eċċessiv, issa taħt screen time għandek l-attivitajiet tal-gaming, iGaming, studio, xogħol, emails, etc. Dak kollox jorbot taħt screen time. Jekk l-screen time tagħna natwaħ b'mod eċċessiv, nirrepeti, hemmhekk inti għandek riskju. Riskju li tista' taqa' f'attività ta' ikel mussan, pereżempju ta' ikel mussan, jekk inti tatwa ħafna ħin quddiem l-iskrin
tista' naqqas mis-sigħat tarqat tiegħek, allura rridu noqogħdu daqsxejn attenti. Jien naħseb ripple effect ta' kollox. Ekku. Din bdejt naqra daqsxejn il-psikoloġija ta' min jivvinta l-lob, jew min jivvinta l-Facebook. Per eżempju, il-Facebook jekk inti tikteb jiena mort il-parti ta' Marija u ħadd pjaċir, u jiena nikteb jiena mort il-parti ta' Marija ħadd pjaċir imma tajt ċeba lil Doris. L-istatus tiegħi il-Facebook ħajimbuttaħ il-fuq u tiegħek ħajaħbih. Ir-raġuni hija għaliex tiegħi huwa negattiv, probabbli il-messaġġi ta' taħt ħajkunu kollha negattivi u aħna bħala nies kurjużi u n-natura tagħna ħaniklikjaw iktar fuq dak l-istatus. Allura aħna qed niġu inundated ngħidu bl-Ingliż, ħansib il-kelma bil-Malti, bdaw iktar bin-negattiv, bl-news negattiv. Issa inti kemm il-darba għajd li ġilien jiena kulħadd jaf li nippromovi ħafna il-fitness. U jiena kulħadd jibgħat li għax m'għandix ċans. Ngħidhom jekk darba biss tqumu filgħodu u tieħdu rekord ta' kemm il-darba tħalt fil-Facebook u ntlift tiskrolja, jekk taqqat il-ħin, żgur ħajkunu ejja ħanesaġera 20 minutes mill-inqas żgur. 20 minutes stajt mhux mortħom il-tmixja, jien mhux qed ngħidlek tara xejn, qed ngħidlek għax aħna ġieli bl-Ingliż isejħula, it's a very common terminology, you go down the rabbit hole. Meta inti tibda tiskrolja u minn video bħalma jiġrilek fil-YouTube. Jiġifieri tidħol id-disciplina. U l-kampanja tagħkom hija take action u ġobni ħafna titlu għaliex qisek qed tagħti jien qed inti tittieħdu l-power, inti tieħdu azzjoni fuq dak li qed tagħmel. Ekku. L-ideoloġija tal-fondazzjoni l-op responsabbli ħafna nies hemm min jaqbel, hemm ma jaqbilx bħal kollox fil-ħajja. X'inhi l-ideoloġija tal-fondazzjoni? Li bħal kull attività ta' ħajtek inti tkun responsabbli f'dik l-attività. Issa, x'jiġifieri tkun responsabbli li inti tgħix tipprova tgħix il-bilanċ. Qed nitkellmu fuq screen time hawn, gaming fit-tfal tagħna, iGaming fiż-żgħażagħ tagħna. iGaming x'inhu? iGaming huwa gambling online. U sa nkunu qed nidħlu fid-dettall tagħhom daw biex narfu il-ġenituri, għax naħseb inti li għalhekk qed biex ħana tuqgħodda lill-ġenituri. Jien naħseb illum il-ġenituri m'għandhomx jgħidu jiena ma nifhimx ta' pereżempju, jiena TikTok idejjaqni ħafna, imma biex inkun naf x'qed jiġri, kun naf x'tfal tiegħi alla volja xorta għadni lura, qed nipprova nitgħallem. Sewwa tagħmel. Jiġifieri mhix skuża. Le, illum l-awareness diet u il-fondazzjoni l-għan tagħha huwa li tqajjem aktar dik l-awareness fil-ġenituri, fit-tfal, fiż-żgħażagħ, fl-adulti, fl-anzjani li responsibility is key. Balance is key. Issa, il-bilanċ fit-tfal tagħna vis-à-vis l-screen time. Il-ħabib tiegħi Steve Libreri qabel din l-intervista ħadd pjaċir ħafna nisimgħu jitkellem qal kemm diffiċli li tpoġġi bil-qiegħda ma' tfal tiegħek u tispjegalhom ħanuża bħala kontinwazzjoni x'inhu screen time. Il-pożittiv imma in-negattiv il-biża' tal-eċċessività. L-eċċessività li tista' twassal għal reperkussjonijiet varji. Ma kif ħadd fehmilhom it-tfal? Mhux aħna rridu nieħdu kontroll tagħha għax jiddependi mill-età. Ekku, għal xejn inti tfiem l-tfal tiegħek li l-screen time trid tkun responsabbli waqt l-attività u ma taqbilx ċertu ħin. Meta inti qed turihom waqt il-ħin tal-ikel bil-mobile f'idejk. Mhux hekk. Waqt x'in jiġu mill-iskola bil-mobile f'idejk. Il-ħin kollu bil-mobile f'idejk, allura tfal awtomatikament jgħidu mela qed jgħid lili u qed jagħmel għal minni. Hemm ħafna x'niġġieldu. Ħanejlek għalfejn inti tinsiex li jekk inti qed taqbad il-mobile inti qed tieħu dik jinnaf l-adrenalina li jiena nsemmi li nieħu bil-fitness pereżempju. Allura aħna il-ħin kollu nixtiequ għadik jekk qed tara status, jekk qed tara kemm ħadd likes, jekk it-tfal qed jilagħbu Candy Crush ma ġara xejn il-kbar jilagħbu għal iktar.
Fimt, ġifiri aħna irridu niġġieldu wkoll kontra l-kurrent ta' dak il-feel good factor li nieħdu mill-screen time. Huwa kurrent b'saħħtu, Claire. U mhux faċli li tfiem l-tfal ta' ċertu età li huwa ħażin li tpoġġi dak l-screen time qabel l-istudju, il-homework, l-attività soċjali, l-attività fiżika. Allura ġejja li qed Steve ukoll kważi hija responsabbilta tagħna. Naf li aħna nafna tafuna bħala ġenituri għax aħna rridu naħdmu rridu ntuhom ħajja tajba, imma ir-realtà diki li hija responsabbilta tagħna li naqbad it-tfal nhar saħat u flok noqgħod tkom dar għax hekk ikolli btit nagħmel. Irridu nagħmlu l-isforz. Irridu nagħmlu sforz u noħorġu. Għax kważi kultant mhux dejjem taħdem li tfehmhom, għax isek it-tfal mhux dejjem kif ħatfiem teenager pereżempju. Titfehmhom bil-prattika. Eżatt, titfhem u kważi tiddevjalhom il-ħsieb. Ejja ngħidu jien naf kif ħatfiem għandi teenager bħalissa l-kuntatt joqgħod jiċċettja mal-ħbieb u jilagħbu pereżempju FIFA jien naf jew ma nafx jilagħbu. L-unika mod li nista' nagħmilha hija ngħidlu pereżempju isma' hija mija jien naf ħammorru OCR pereżempju. Claire, qed ikun hemm bilanċ. Jekk it-tfal tagħna jipprattikaw l-screen time in a time limit, jiġifieri li jpoġġu ikun hemm konsens mal-ġenituri li wara ċertu ħin l-screen u x'inhu għandu jintefa'. Ħalli inti tagħmel il-homework, tmur tissoċjalizza barra mid-dar, tatwa attività fiżika, eċetera, eċetera. Irridu nkunu aħna responsabbli l-ewwel nies. Għax, again, kif qal Steve Libreri, huwa diffiċli għall-ġenitur, u hija masi oħra, u hija passi oħra. Jekk nieħdu f'kuntest ta' immaniġjar ta' ħin, u l-ħin ikun qed jiġi attwazzew, l-screen time għandu ħafna pożittiv. Il-gaming għandu ħafna pożittiv. Inti tħaddem l-intellett, tħaddem il-fine motor skills tiegħek, għandek hand-to-eye coordination, you name it. Imma kif nibdew naqbżu l-ħin bil-mod, l-eċċessività tista' twassal għal nerġa' ngħid riperkussjonijiet varji kemm preżent fil-preżent bħal problemi pereżempju ta' obeżità, teħid ta' ikel mussan, nuqqas tarqat, problematiċi fl-iskejjel, għal riperkussjonijiet in the long run. Eżatt. U fil-fatt jiena għalhekk qed pjaċir li tkun parti mill-programm għax nixtieq nidħol fid-dettall ta' diversi affarijiet illum isna minna overview ta' x'inhu screen time, iżda nixtieq illi nitkellmu fuq gaming, nitkellmu fuq etajiet differenti ta' screen time, nitkellmu fuq kif niġġieldu aħna l-ġenituri l-screen time, nixtieq nitkellem fuq il-psike tagħna kif qed tinbidel meta nkunu l-ħin kollu fuq l-screen u qed naraw ċertu affarijiet li qed jinfluwenzawna mingħajr ma nafu. U Claire, tippermetti li sekonda, irridu ma naġlux bħala ġenituri, maħniex ngħidu li kull ħin devot għal gaming ħaj wassal għal konsekwenzi. Ma rridux immorru f'dak l-estrem, aħna qegħdin ngħidu l-eċċessività. Kważi f'kollox illum fil-ħajja tal-lum, bilanċ ta' kollox irid ikollna. Ġifieri dawn huma affarijiet illi ħankunu qed nesploraw jekk nista' naqsam tip żgħira illi ħadmet fuqi di għal-ġenituri ma l-kbar xi tfal mhux ħajfhmuha. Darba kont rajt insomma x'ankajn di xaġa sabiħa li smajt li ma' lebda professur Malta li jisajlek lejna l-internet ma jirbaħlix għax mhux vera b'xi mod jew ieħor aħna kollha jiġbidna l-internet jekk naqraw x'artikli. Allura kważi ħadd mu ikbar minn ħadd f'dan is-suġġett. Ma darba rajt għax bdiet iddejjaqni jien għax bdejt nidħol fil-Facebook u beda jinfluenzani u bdejt nipprova nsib tools u skills mhux dejjem tirnexxieli biex jiena ma nkunx daqshekk il-ħin kollu. Waħda minnhom hija li tnaħħejt il-Facebook pereżempju minn fuq il-mobile. Allura jiena nużaha x-xogħol minn fuq il-laptop biss u dik ħadmet. U xi ħaġa oħra li taħdem ħafna għandna vizzju li filgħodu kif inqummu naqbdu l-mobile u niċċekkjaw. U inti taħat tara notifications. Issa dawk lilek ħajinfluwenzawk jew b'mod negattiv jew b'mod pożittiv. Mingħajr ma tgħid mhux milli tgħidli le mhux vera ma tagħmilx differenza. B'xi mod anke jekk rajt news lilek influenzatek b'xi mod. Allura dan il-ktib kien jgħidlek
jekk tiġġielet l-ewwel sija tal-ġurnata, jiġifieri flok taqbad lil dak tqum u tixel l-iskrin, ma taraħx, tagħmel sija tinżel tieħu l-kafè, tagħmel xi xogħol, tagħmel xi eżerċizzju, tagħmel xi faċenza tad-dar. Matul il-ġurnata mhux ħadħoss dik in-neċessità il-ħin kollu li tiċċekkja. Jien mhux ħanajdilkom xa taħdem fuqkom, fuq vera ħadmet, ħajkun hawn nies li ħataħdem fuqhom, jekk tixtiequ tippruvawa, ippruvaw u pjaċir nisma' l-kummenti tagħkom taħdem xew le. Fuq ħadmet u għadha taħdem. Jekk inqum filgħodu nagħmel sija mingħajr marrit u mbagħad nagħmel ġurnata li nkollu niċċekk. Imma jekk niġġielidha mbagħad qas ikolli abtijiżni għax naqbad ir-ritmu tax-xogħol u xtaqt naqsama magħkom. Grazzi ħafna Kejn, grazzi tal-li ħatkun parti minn dan il-programm, ħana naqsmu l-klips, ħankomplu din il-kampanja anka fuq il-paġna tagħna dak li gwida l-ġenituri, għandna kompetizzjoni sanna mami ħelwa ħafna li ħatkun magħna kellha challenge bit-tifla tagħha, imma ħana raw kif iġġieled din is-sitwazzjoni fil-ħajja tagħha. Fittex din il-caption